Ir-riċerka turi li qisu daqs nofs in-nisa jew ftit iktar ibatu mill-baby blues. Huwa żmien li bħal kull żmien ieħor fil-ħajja li nistgħu nħossuna kemm ferħanin u kemm għajjanin, kemm ferħanin u anke beżana. Però importanti li mhux nassumu aħna il-bżonn ta' dik il-familja, però li nistaqsu lilhom eżatt x'għandhom bżonn mhux jixtiequ minn għandna. Nilqawkom għal episodju ieħor ta' Kelmiet ma' Bambinelli. Illum għandna l-Kerim Mizzi li hija om ta' żewġ titfal qed tistudja l-psikoloġija part-time u kif ukoll taħdem bħala assistenta personali mal-Willingness Team. Nilqawk magħna Kerim, grazzi tal-ilqek l-istedina tagħna. Grazzi tal-istedina, Abigail. U llum ħaniddiskutu ftit is-suġġett tas-saħħa mentali tal-om mal-wasta ta' tarbija ġdida. Issa, il-wasta ta' tarbija ġdida iġib ħafna ferħ. Naħseb hija l-iktar ħaġa li ma li nasbu fi newborn ngħidu ħafna ferħ fil-familja. Però ġib ukoll tibdiliet li jistgħu jikkawżaw issues ta' saħħa mentali kemm fuq l-om kif ukoll il-missier u l-persuni l-oħrajn li jkun hemm fil-familja fejn it-tarbija l-ġdida. X'jistgħu jkunu dawn l-issues ta' saħħa mentali? Mela, li tgħaddi minnhom l-om. Importanti li niddistingwu li hemm li kull bidla b'mod naturali ħaġġib magħha diffikultajiet sa ma persuna tadatta għal dik il-fażi ġdida li tkun dieħla fiha. Però ovvjament il-mara tkun għaddejja wkoll minn tibdiliet oħra fiżiċi, speċjalment jekk hija l-ewwel tarbija li ħajġib magħha tibdil fl-ormoni li dan ħajoħloq tibdiliet minnu nnifsu. ħafna drabi nużaw it-terminu wara dik il-maranda u l-baby blues, pero jisu kultant naqdu nużaw dan il-klim naqra kif ġiġi. Importanti li niddistingwu ftit stati ta' emozzjoni differenti li persuna, f'dan il-kas mara li tista' tgħaddi minnu kemm waqt titqala kif ukoll wara. Bħala termini għanna il-baby blues minna nifissa tfisser tip ta' mood swings u forsi naqra ansietà, naqra ejja, pero ma ddumx bħala perjodu, tkun bejn ftit ġranet sa ġimgħa. U jkun dak iż-żmien sa mal-mara tadatta anke għal ħlejqa ġdida fil-familja. Minnaħa l-oħra mbagħad irridu niddistingwuha minn postnatal depression għaliex postnatal depression għandha tendenza li tkun ħafna iktar fit-tul, is-sintomi jkunu naqra iktar severi, bħal ħafna iktar depressjoni tqila, inqasabilta li tkampa mal-bżonnijiet ta' kuljum, forsi l-persuna tiżola iktar ruħha fit-tul. U dawn il-familjari ħajjarawa li hija qiegħda ittelfek milli tgħix il-ħajja tiegħek ta' kuljum biex niftehmu. Min-naħa l-oħra importanti wkoll li nsemmu li once li mara tkun qed tistenna tarbija, it-tibdil fl-ormoni jkun diġà beda. Għaldaqstant hemm ukoll kundizzjonijiet li bħal prenatal depression li dawn jistgħu jiġu at any point in time fit-tqala u barra ħabba l-ormoni ma ninsewx li mara tkun għaddejja minn bidliet psikoloġiċi u soċjali wkoll li ħatoħloq din il-bidla bħal ngħidu aħna tipprepara żmien ta' maternità li ħatħalli l-kollegi warajha forsi kellha targets ta' xogħol jew commitments oħra li xtaqet tilħaq u taf li jista' jridu jiġu naqra on hold. Allura importanti li ma naqdux ngħidu għax dik jew għandha postnatal depression u nużaw dat termini jisu bla-doċ, ħalli aħna stess ukoll nkunu qed nifhmu kif nistgħu ngħinu lil ta' madwarna. Ġifri pereżempju dik naqra ansjetà li jkun hemm bejn dawk l-istennija tal-ewwel appuntamenti, dik titqies bħala prenatal depression hija xi ħaġa normali. Dik hija xi ħaġa normalissima, anzi kważi bżonn juża x'tejnek tipprepara l-basket mhux tħalles l-aħħar minuta u għandek preparamenti huwa parti mill-build-up ġisimna anke moħħna jkun qed jippreparana għal din
il-wasla. Kuna tipprepara l-lom li dejjem tinkwieta naħseb. Le. Taħseb fuq it-tfal u tinkwieta bil-verità. Titgħallem timmanage l-emotions tagħha wkoll. As we go along, għox vera. Huma komuni daw li n-nies jgħaddu minnhom, pereżempju jgħaddu minn żmien forsi ħata dwejja jew ta' li ħossom overwhelmed wara li kollhom baby. Ħanajdlek, ir-riċerkaturi li qisu daqs nofs in-nisa jew ftit iktar ibatu mill-baby blues dik li jedna li m'għaddhomx ħafna. Bħala postnatal depression l-istatistika hija inqas, però kif għedna kull każ huwa partikolari. Allura inti ma tistax tgħid għax l-istatistika turi li 50% nassumu li l-qraba tagħna mhumiex ħajgħaddu minnha. Aħna rridu dejjem inżommu l-approċċ miftuħ biex kemm jista' jkunu ta' support mhux nassumu dak li jkunu għaddejjin minnu ta' madwarna. U żgura xi diġà forsi tinħass l-om jekk tkun għaddejja minnha, forsi tħoss li għandha xi ħaġa nieqsa di suppost tħossha ferħana. Is-soċjetà tgħidilna li aħna nħossuna ferħanin, imma l-bidliet ikunu hemmhekk. U barra minn hekk naħseb hija xi ħaġa importanti li niħħajlajtjawha u nagħmlu enfasi fuqha li huwa żmien li bħal kull żmien ieħor fil-ħajja li nistgħu nħossuna kemm ferħanin u kemm għajjanin, kemm ferħanin u anke beżana. Ma ninsewx ukoll li forsi mhux kull tqala tkun ġejja minn tkun ippjanata jew mixtieqa, jiġifieri ħajkun hemm anke dak iż-żmien ta' li nadattaw għalih. Tajjeb. Hemm iktar riskju ta' baby blues meta jew postnatal depression meta itqala ma tkunx pjanata, forsi tiġi iktar bħala sorpriża. Mhux neċessarjament għaliex dan jiddependi fuq ir-reżiljenza tal-persuna u kemm tadatta malajr. Ġifieri ikun hawn min ikun xtaq it-tarbija u xorta jħoss it-tranzazzjoni diffiċli għaliex imbagħad minn dak li tkun ħlomt u immaġinajt inti għalli tgħix jkun hemm id-differenza u jkun hawn min ikollu iktar kapaċità li jadatta malajr u jidħlilha b'mod iktar smooth. U bħala terapisti taraw iżjed fl-ewwel tarbija jew anke jkun hemm min jgħaddi minnha pereżempju fit-tieni jew it-tielet tarbija? Mela, aħna jisna nassumu li mal-ewwel tarbija ħatkun iktar diffiċli għaliex għandek dak iż-żmien ta' adattament u kif ngħidu bidliet u kollox ġdid. Però ma ninsewx li mbagħad itqalet l-oħra għandek diġà sistema ta' familja u rutina stabbilita. Allura kull wil ġdid ħajjibdel is-sistema tal-familja. U barra minn hekk, iċ-ċirkostanzi tal-ħajja niltaqgħu ma' nies li pereżempju waqt itqala tilfu xi ħadd tażiż tagħhom. Allura ħajjibdel ħafna l-kuntest ta' dik itqala u ta' dak il-proċess li jkunu għaddejjin minnu. Forsi ma jkunux jistgħu jiffukaw esklusivament fuq dik it-tarbija ma jridu jaraw forsi rab oħra xa bżonnijiet oħra għandhom huma stess għaliex kull tqala ġġib forsi diffikultajiet differenti jew anke sintomi differenti minn tqaliet oħra. Allura ma tistax tiġġeneralizza li waħda hija iktar faċli mill-oħra. Eżatt, għax fit-tieni tqala tkun iktar diffiċli bħala tqala mill-ewwel waħda. Mill-ewwel waħda. U tkun iktar ferħan l-ewwel waħda wkoll. Isek kollox ġdid, ħadd esperjenza. Eżatt. Fit-tieni waħda ħanejtek mill-esperjenza tiegħi jrid nuħsib toddler. Eżatt. Jekk kelli ftit noqgħod bil-qiegħda u miżaqqi, ma stajx nagħmilha. Eżatt. U barra minn hekk, speċjalment minn ikollu tfal żgħar, daw ħejħossuhom naqra f'competition ma' dit-tarbija l-ġdida u jibdew joħolqu naqra stresses biex iżommu posthom fl-istruttura tal-familja. Li huwa xogħolhom ukoll bħala l-ewwel wild. Istra it-tfal ukoll jgħaddu minn bidla kbira l-aħwa li ħajkunu aħwa. Eżatt. U l-missirijiet hawn minn missirijiet li jgħaddu pereżempju minn xi tip ta' baby blues jew xi tip ta' postnatal depression teżisti fuq l-irġiel. Din hija mistoqsija interessanti ħafna Abigail għaliex ħafna drabi naqbdu nassumu li tqala jisajja tal-mara, dil-pregnanzija tal-mara u l-raġel ninsew jieħu second division. Però rridu nżommu f'moħħna illi r-raġel ikun għaddej minn ħafna kambjamenti. Ikun hemm il-biża ta' jekk hux se jibbondja mat-tarbija l-ġdida, ma ninsewx li l-omm ikollha 9 xhur
Bit-tarbija ġo fiha. Esklusivament bit-tarbija ġo fiha fejn ħajkun hemm ħafna iktar bonding fejn isir. Ħafna missirijiet iħossu wkoll li r-responsabilità ħadd iżdied. Jistaqsu jekk il-familja ta' ir-relazzjoni mal-partner u x'ħad tibqa' dak li kienet. Jiġifieri dawn huma ħafna ħsibijiet u ansjetajiet li sfortunatament ħafna drabi l-irġiel jgħaddu minnhom b'mod weħidhom għaliex jaraw li l-mara forsi mtaqla, forsi għandha sintomi ma jħossux li jridu jikkomunikaw tagħhom ukoll. Ħafna attenzjoni anke tas-soċjetà ġeneralment mill-ewwel tmur fuq l-om. Però importanti ħafna li nieħdu ħsieb is-saħħa mentali tal-irġiel anke huma li jkunu lesti li jitkellmu fuq dak li jħossu anke li huwa diffiċli mal-mara tagħhom għaliex dan ħajsaħħaħ ir-relazzjoni anke dapitada wara li titwielet it-tarbija u jissaħħaħ is-sistema tal-familja mill-ewwel, ma jitkellmu ma' xulxin anke li l-om titkellem mal-missier b'dak li qed tħoss, iktar ħatejnhom jikbru flimkien bħala familja. Issa, x'tista' tagħmel hawn affarijiet tista' tagħmel l-om biex tnaqqas ir-riskju ta' baby blues jew forsi tgħin lilha nnifisha jekk tkun għaddejja minn l-om taħseb li għaddejja minn żmien ta' baby blues jew ta' postnatal depression. Eżatt. Hemm affarijiet li tista' tagħmel, waħda minnhom prinċipali hija li tieħu ħsieb tagħha nnifisha, tiekol ikel bnin u sustanzjuż fejn tista' tibqa' tagħmel eżerċizzju ma tintelaqx, tibqa' għaddejja bil-ħajja tagħha anke soċjali kemm jista' jkun. Importanti wkoll li fejn għandha bżonn l-għajnuna titlobha għaliex kultant għandna din il-ħsibijiet ġo moħħna li għax jiena għandi bżonn il-ħadd u rrid inkampa waħdi, speċjalment fejn hemm għajnuna disponibbli tajjeb li noħduha. U dejjem iżomm komunikazzjoni anke ma' kollegi tax-xogħol biex jiżomm ruħha kemm jista' jkun. U min-naħa tal-familjari, kif forsi r-raġel jew il-ġenituri tal-om jew il-kunjati, kif jistgħu jgħinu li tkun għaddejja minn dal-perjodu diffiċli? Waħda mill-iktar li jiena personalment nara importanti hija li jitkellmu mal-persuna, għaliex kull persuna u kull familja ħajkollha bżonnijiet differenti, ħajkun hawn ġenituri ġodda li jieħdu pjaċir bin-nies jiġu għandhom u jilqawhom u jifrħu b'din it-tarbija, min-naħa l-oħra ħajkun hemm koppji li jixtiequ l-privatezza tagħhom ma jkunux jixtiequ dan il-mument forsi jkun iktar intimu. Allura importanti ħafna li nirrispettaw ir-rieda ta' dak li jkun. Ovvjament biex ngħinu wkoll hemm affarijiet prattiċi bħal pereżempju noffru li wasluhom appuntamenti mediċi, nagħmlu xirja. Dawn huma kollha għajnuniet li jistgħu jiġu graditi kif ngħiduha. Però dejjem importanti li nsaqsu l-persuna għaliex mhux kulħadd ikollu l-istess bżonn. U kemm importanti li l-familjari jagħtu każ kemm l-om u kemm il-missi mhux ġast it-tarbija x'ħafna drabi kemm tarbija ġdida, fejn l-bejba ħana narawhom ikunu moħħhom biex iżommu. U l-om tiġi isa ghost kważi x'kultant. Jiena għalhekk għad importanti li jitkellmu mal-familja għaliex ħajkun hemm ġenituri li jieħdu pjaċir li jagħtu ftit it-tarbija tagħhom u forsi jagħmlu bżonnijiet bażiċi bħal jieħdu xawer u jistrieħu ftit. Però mbagħad ħajkun hemm minn dawk li jħossu li t-tarbija hija esklusivament tagħhom u ma jieħdux pjaċir li jagħtuha lil ħadd ieħor. Anke mal-missier forsi kif qed ngħidu qad jiżżar li dan pereżempju n-nisa li għaddu minn ċesarji għandek dak il-perjodu li ma jistgħux isuqu r-raġel forsi jkun xogħol tista' tgħin billi twassal l-appuntament il-breastfeeding clinic. Huma affarijiet żgħar, però importanti li mhux nassumu aħna l-bżonn ta' dik il-familja, però li nistaqsu lilhom eżatt għandhom bżonn mhux jixtiequ minn għandna biex ma naqbżux il-boundaries tagħhom ukoll. Ekku. Mela, forsi nistgħu niddiskutu ftit kif nistgħu ngħinu lill-aħwa per se il-brother jew is-sister il-ġdida mat-tarbija ħalli ovvjament għax
dik tkun problema meta pereżempju tfal il-ġodda jagħmlu tantrums, allura l-om forsi tħoss iktar overwhelmed li tittat l-attenzjoni l-ewwel tarbija li kellha. U għandha t-tarbija l-ġdida se kif ħatqassam il-ħin u hekk. Kif nistgħu ngħinu l-ewwel wild jaddatta wkoll mal-bidla? Mela, hemm waħda mill-iktar strateġiji li jiena personalment sibt effettivi hija illi ninvolvuhom mela jekk qed inbidlu l-ħarqa. Qegħdin jgħinuna jieħdu dak il-rol importanti ċentrali wkoll f'din il-bidla. U huma jieħdu gost iħossuhom utli wkoll li qegħdin jgħinu lill-mama. Min-naħa l-oħra huwa importanti wkoll li xorta nsibu ħin fejn allokaw one-to-one time mal-ewwel wilt. Għaliex huma nifhmuha wkoll li jkunu għaddew ċertu perjodu ta' żmien weħidhom mal-mama u mal-papa u f'daqqa waħda dan il-ħin iridu jaqsmuh ma' ħutom. Allura ikunu jixtiequ dik l-attenzjoni ftit individwali. Allura aħna minn ċkunithom nibdew nagħlmuhom li hemm il-family time fejn kulħadd qiegħed magħluq, però xorta hemm lok għal relazzjonijiet individwali kemm mal-mama, kemm mal-papa u nagħmlu attivitajiet differenti. Biex huma jħossu li xorta jisal biċċa mill-ħajja ta' qabel baqgħet hemm. Baqgħet hemmhekk u barra minn hekk inti li jiġri huwa li għalkemm aħna ngħidu għandna żewġ titfal, huma għandhom eventwalment ħajkollhom il-karattrit differenti tagħhom, il-gosti differenti tagħhom u aħna bħala ġenituri rridu nadattaw għall bżonnijiet tagħhom individwali. Allura nibqgħu nibnu dik ir-relazzjoni as we go along. Waqt li nsiru nafu t-tarbija l-ġdida wkoll. Ħamur lura ftit fuq is-suġġett tal-postnatal depression. Kif għandha tinduna mara li għandha bżonn tieħu l-għajnuna? Mela, kif għedna l-postnatal depression meta persuna jew anke l-qraba tagħha jibdew jaraw nuqqas ta' qabilta li tkompli bil-ħajja qed tittawwal ħafna negattività forsi ftit estrema u depressjoni li forsi tħallik fis-sodda bla saħħa. Meta hemmhekk tibda ttawwal, importanti li mbagħad tibda tfittex l-għajnuna medika u anke l-psikoterapija biex noħorġu kemm jista' jkun malajr minn dak ċertu ommijiet jibżaw ukoll li forsi jammettuha li forsi joħdulhom it-tarbija jew ma jħosshomx kapaċi. Xejn ma jkun minn dan. Le xejn affattu minn dan, anzi il-fatt li inti tfittex l-għajnuna huwa sinjal minnu nnifsu li inti kapaċi tieħu ħsieb tiegħek innifsek u anke tal-uliet. Għaliex jekk inti ma tkunx tista' tiffunzjona mod sew, ovvjament ħajħalli reperkussjonijiet fuq il-familja kollha u speċjalment fuq it-tfal jekk huma reliable fuqek biss bħala il-primary caregiver tagħhom. Apparti li tgħidu l-ommijiet il-ġodda fuq ixus ta' saħħa mentali, x'joffri iżjed il-willingness team? Mela, l-ewwel nett il-willingness team huwa team multidisciplinarju, għandna professjonisti varji, nofru kemm gynecology, anke family clinic bħal support psikoloġiku l-familja, għandna sex clinic ukoll anke forsi diffikultajiet fil-funzjoni sessuali. Mbagħad nofru wkoll child minding services, kif qegħdin ngħidu, kultant ikollna bżonn dik naqa' support anke bħala koppji forsi biex noħorġu nikkonnektjaw ftit bejnietna fejn aħna nies gradwati fil-psikoloġija ikunu qegħdin ma' tfal, jiġifieri mhux just babysitting services. Aħna ħanengagejaw f'attivitajiet ma' tfal bli jkunu edukattivi nagħtu feedback lill ġenituri wkoll u jsir meeting preparatorju minn qabel biex il-ġenituri iħossuhom konfidenti ma' min inħallu l-uliedhom fl-aħħar mill-aħħar u nofru wkoll servizz ta' camps dawn jiġu offruti fil-midterm holidays għal tfal bej 4 u 12 sena huma ffokati fuq emotional regulation, kif it-tfal jitgħallmu jagħmlu teamwork, u mindfulness, ġifieri u kull camp ikollu temi differenti tiegħu. Pereżempju, issa kif kellna tal-Christmas fejn laqajna
ħadna l-tfal iżuru d-dar tal-anzjani u kien hemm intergenerational connection u mbagħad l-anzjani ġew jaraw lilhom ukoll bħala opportunità li joħorġu ftit mir-residenza u jirrakkuntaw l-esperjenzi tal-ħajja fuq il-milied. Yes. U hija edukattiva kemm għat-tfal u anke l-ġenituri li jitalmu kif jinteraġixxu, kif jgħalmu tfal ikunu mindful, isiru laqat ukoll għall-ġenituri bħala preparazzjoni għal dan il-kemp għaliex aħna nemmnu li l-edukazzjoni tkompli wkoll id-dar ovvjament. U toffru xi servizzi u korsijiet kif tipprepara l-lum mentalment tal-tarbija ġdida jew għadd? Le, s'issa m'għandniex, però ovvjament min iħoss xi diffikultà jew jixtieq jitgħallem imbagħad ikun hemm support sessions on an individual basis. Grazzi ħafna Keren tal-informazzjoni li għaddejtilna u ningrazzjak tal-li kont magħna fuq kelmiet ma' Bambinelli. Grazzi. U thank you lilkom tal-li segwejtuna.